Il-ħsara kkawżata minn tnaqqix fil-ġebel ta' tempji megalitiċi tal-ġgantija li sar f'Settembru li għadda hija reversibbli. Din il-konklużjoni tirriżulta minn rapport ta' Heritage Malta ikkwotat mill-Gazzetta Kulħadd. Brabta ma' dan il-każ fil-qorti beda jinstema' l-każ ta' Stephen Catania, raġel ta' 49 sena li kien flimkien mal-mara li nqabdet tnaqqax fil-ġebel li smijiet Steve u Amir. Instabet ukoll kitba bl-arbi fuq il-blat ta' dan is-sit storiku. Ir-raġel tressa għax irreżista l-investigazzjoni fil-waqt li l-mara l-ġerina għad trid titressa il-qorti għax kienet rikoverata l-isptar. Hija trid twieġeb għal ħsara li saret fit-tempji biksur tal-għad dwar il-patrimonju nazzjonali. Ir-rapport ikkwotat mill-kulħadd jgħid li għalkemm l-iskrizzjonijiet huma biss bejn nofs millimetru u millimetru fondi, il-ħsara li dan ikkawża fuq il-patina, il-ġilda tal-ġebla ma tistax titranġa. Dan minħabba l-fatt li l-ġilda fuq il-ġebla antika takkumula wara ta' snin. Ir-rapport ta' Heritage Malta jgħid li minħabba li fl-istess ħin it-tempji huma esposti għal elementi naturali, dan jista' jwassal biex il-ġebla tiddeterjora għal kollox. It-tempji tal-ġgantija jitqiesu bħala l-aqwa eżempju ta' preservazzjoni ta' siti preistoriċi fil-Gżejjer Maltin u huwa wirdin f'għajnejn il-UNESCO. B'aktar minn 5000 sena ta' storja tagħhom, it-tempji tal-ġgantija huma simbolu tal-istorja u l-kultura Maltija li ta' kull sena isaħru eluf ta' turisti.